Niftakar l-ewwel darba li bista taħt iċ-ċint qed din żgur niżżewwiġa ma' Doffi kif iġġennint. Imma llum irrid nammetti dakinhar għamilt żball kbir għaliex għandha difett tikraħ li qabbadni d-dardir. Id-dardir qabbaduli l-PN tiegħek Għax familta kollha Labour u jien nazzjonalist. ħriġt imnellaħ minn ġu fommok tappoġġjaw partit faxxist. Kieku jkolli immur lura niżżewwiġa ma nerġax u kuljum irrid nitlaqa imma ma nistax. Għax sibna mod kif taħt kull vernixxalaw kirridu ġob jew permess nirranġaw it-tnejn flimkien għandna ħbieb kullimkien għax jien laburista u jien nazzjonalist. Għamilt żball kont għadni żgħira l-ewwel ġuvni illi bist għadni sissa ma rridx nemmen kellu jkun nazzjonalist. Għax ma tgħidx li l-gvern tagħkom qed joqtolna l-koll bil-ġuħ. U għalaqlu fil-mass meetings lanqas għadu jkollkom ruħ. Ma jogħġbok xejn kemm inti bitma aħjar minnek laburista mġidma min jaf kemm ħadtu flus baxx. Ħaj toħra u l-lejla torqod fil-garax. Kieku jkolli mmur lura biex niżżewġu ma nerġax u kuljum irrid nitilqu imma ma nistax. Għax sibna mod kif taħt kull vernixxalaw kirridu ġob jew permess nirranġaw it-tnejn flimkien għandna ħbieb kullimkien għax jien laburista u jien nazzjonalist. Infottu l-lem, infottu l-lawn biex kemm jista' jkun nigwadanjaw. Infottu l-lem, infottu l-lawn nafu l-min inkellmu biex nirranġaw. Infottu l-lem, infottu l-lawn biex kemm jista' jkun nigwadanjaw. Infottu l-lem, infottu l-lawn nafu l-min inkellmu biex nirranġaw. Sibna mod kif taħt kull vernixxalaw kirridu ġob jew permess nirranġaw it-tnejn flimkien għandna ħbieb kullimkien għax jien laburista u jien nazzjonalist. Għax sibna mod kif taħt kull vernixxalaw kirridu ġob jew permess nirranġaw it-tnejn flimkien għandna ħbieb kullimkien għax jien laburista u jien nazzjonalist. Għax jien laburista u jien nazzjonalist.